Fi żmien li ġej se toħroġ sejħa biex jinħattru tret imħalfin ġodda, ħabbar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li kien fuq il-programm Insights fuq ix-Xandir Nazzjonali. Il-Gabinet anke approva li fi żmien li ġej toħroġ sejħa għal tliet imħalfin ġodda, żewġ imħalfin biex nanticipaw il-fatt li ħajkun hemm żewġ imħalfin li ħajirtiraw fi żmien li ġej, allura b'differenza milli kien isir qabel qiegħed nantiċipa l-ħatra tal-imħalfin. Da dejjem diskussjonijiet mal-Prima Mħallef biex kemm jista' jkun mhux biex nindirizzaw forsi dak li huwa backlog imma naraw ukoll li tkun smooth transition bej membri tal-ġudikatura u ieħor. Waqt dan il-programm Dr. Attard sostna li dawn il-miżuri qed iżidu aktar l-effiċjenza fil-qrati ta' pajjiżna hekk kif pajjiżna għandu l-akbar ammont ta' ġudikatura fl-istorja. Hawnhekk il-Ministru għall-Ġustizzja semma ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea imsejjaħ bħala il-Justice Scoreboard fejn innota li Malta irreġistrat tnaqqis ta' madwar 15% fit-tul ta' żmien tal-proċeduri fil-każijiet u kummerċjali. Dan fil-waqt li kien hemm tnaqqis sostanzjali ta' madwar 50% fit-tul ta' żmien tal-proċeduri ta' ħasil ta' flus meta mqabbel mal-2019. Malta ikklassifikat ukoll fl-ewwel post fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fil-perċezzjoni fis-sistema tal-ġustizzja Maltija fost il-kumpaniji tal-effettività tal-protezzjoni tal-investiment.